L-aħħar diskors tal-Kap Caretaker Simon Busuttil kien riflessjoni ta' stil politiku li uża f'dawn l-aħħar 4 snin. Il-ġimgħa filgħaxija indirizza lil partitari nazzjonalisti fid-Dar Ċentrali għall-aħħar darba bħala kap. Hemm kompla bl-attakki bin-negattività, bit-tajjir u f'xi waqtiet għamel dikjarazzjonijiet surreali. Fid-Dar Ċentrali Busuttil ingħata merħba glorjuża u bawferija kbira. Busuttil bħal donnu tal-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni għalhekk. Imma kellna l-aktar ħaġa importanti. Kellna ir-rebħa morali. Busuttil baqa' sal-aħħar jattakka u jitkellem b'mod dispreċċattiv fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Tant li Busuttil tkellem kontra l-Prim Ministru għax dan appella l-membri parlamentari Ewropej Laburisti sabiex jivvutaw favur Busuttil fil-Parlament Ewropew. Fortunatament xorta ġib 83% ma kellniex bżonnu. Busuttil kompla jagħmel dikjarazzjonijiet surreali u oħrajn li ma jitwemnux. Dak it-talb kollu li tlabt kif jista' jkun ma rbaħniex dak it-talb kollu li tlabt. Jien għattilhom aħseb wara kieku ma tlabtx mela kif konna mmorru.